Mit-3-12 Ottubru l-għotja finanzjarja meta wieħed jixtri vetturi elettriċi jew hybrid plug-in se tiżdied bi 3,000 euro għal massimu ta' 12,000 euro. L-għotja tal-Gvern meta wieħed jiskreppja vettura li tħammeġ ġiet estiża u tlaħħaq l-2,000 euro. Għal vettura f'għawdex peress li f'din il-gżira karozza ddum tintuża kważi 16-il sena, l-għotja għall-iskrappjar se tiżdied b'1,000 euro oħra. Il-Gvern se jerġa' estendi miżuri bħal ebda taxxa ta' reġistrazzjoni u eżenzjoni mill-ħlas tal-liċenzja ta' triq għal perjodu ta' 5 snin għal vetturi li jniġżu inqas. Skema ġdida oħra favur l-ambjent hija dik li sidien ta' minibuses, coaches u trakkijiet li fuqhom ipoġġu pannelli fotovoltaiċi se jieħdu għotja sa' massimu ta' 900 euro. Il-Gvern ħaseb ukoll li jtejjeb l-infrastruttura għall-ċarġjar tal-vetturi elettriċi fost oħrajn. Fil-budget tħabbar li fuq medja ta' 3 snin madwar Malta u Għawdex se jitpoġġew 1200 charging point. Il-budget li ġej jindirizza wkoll il-ħtieġa ta' aktar spazji ħodor u miftuħa għal familji. Il-Gvern ħabbar li qed jilqa' l-proposta ta' madwar 24 perit li jnaqdu flimkien u proponow tħawwil ta' siġar fil-Park tal-Inwadar. Fi kliem il-Gvern dan il-park irid ikun wieħed b'masġar li jkun akbar minn dak tal-Buskett. Il-Gvern se jkompli wkoll b'ħidma fuq spazji ħodor anke f'żoni urbani, żieda ta' ġonna u parks. Għall-2022 hemm pjanijiet ta' aktar riabilitazzjoni tal-widien fosthom tħawwil ta' siġar indiġeni u tneħħija ta' speċi invażivi. Il-Park Nazzjonali ta' Taqali se jara numru ta' fażijiet minnu lesti is-sena d-dieħla. Mistennija tlestow iż-żona tal-kunċerti, il-ġnien formali u l-Adventure Park. Fil-budget tħabbar ukoll li l-Gvern qed jippjana li l-ground ta' Schreiber f'Paċe Grasso jinbidel fi spazju miftuħ ta' 12,000 metru kwadru. Miżura interessanti oħra fil-budget hija x-xogħol ta' tranġar ta' il fuq minn 30 km ta' ħitan ta' sejjeħ f'Għawdex anke permezz ta' għajnuna minn fondi Ewropej. Fil-qasam tal-enerġija u l-użu ta' riżorsi rinnovabbli, il-Gvern se jkun qed jindirizza bis-serjetà sfidi ambjentali fosthom it-tibdil fil-klima. Għas-sena d-dieħla il-Gvern se jkompli b'aktar skemi għall-investiment f'panelli tax-xemx flimkien ma' batteriji għal ħażna tal-enerġija. Dan apparti skemi oħra ta' għajnuna għall għaqdiet volontarji u sportivi biex jinvestu f'enerġija alternattiva. Il-Gvern mhux se jaqaf hemm, se jmexxi bl-eżempju u anke qed jalloka fond ta' 3/4 miljun euro biex fejn huwa possibbli binjiet tal-Gvern jiġu magħmra bil-panelli. L-amministrar tal-iskart ukoll fih parti sew iddedikata fil-budget bl-impjant li minnu se tiġi ġenerata l-enerġija mill-iskart b'investiment ta' 200 miljun euro se jassorbi l-ikbar investiment iżda imbagħad il-Gvern se jżid l-allokazzjoni kapitali tiegħu biex il-Wayserf ittejjeb l-infrastruttura tagħha. Xhieda oħra ta' baġit b'saħħtu fil-qasam ambjentali huwa l-inċentivar tal-Gvern lis-settur privat biex ikompli jinvesti fi proġetti ħodor. Fil-fatt il-Bank Malti għall-Iżvilupp se jibda jagħti anke self għal proġetti sostenibbli u ambjentali mis-settur privat. Hawnhekk se jgawdu intrapriżi żgħar u medji b'rati vantaġġjużi fuq self sa massimu ta' 5 miljun euro.